B'investiment ta' 25 miljun euro Airbuskej il-primarji f'Għawdex se jaraw proġett tiżbieħu modernizzar biex b'hekk l-istudenti Għawdxin jieħdu wkoll l-ogħla livell ta' edukazzjoni f'ambjent li jixraq. Dan ħabritu l-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana fi żjara li għamlet fuq il-lan tax-xogħol fejn bħalissa qed tinbena skola primarja ġdida b'investiment ta' 10 miljun euro fir-raba ta' Għawdex. Fil-ġranet li ġejjin ser inħabbru erba' skejjer primarji oħra f'Għawdex tal-valur ta' 25 miljun euro. F'imkien ukoll ma' diversi faċilitajiet illi mhux biss jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-istudenti Għawdxin imma biex ukoll nilħu il-miri ambjentali. Fost l-oħrajn, il-Ministru Caruana qalet li dan il-proġett se jara xogħlijiet fuq l-istrutturi u li l-modernizzar tal-iskejjer ikunu ambjentalment sostenibbli u kif ukoll jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-istudenti Għawdxin. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjer Tada, Neville Young, qal l-iskola ġdida se tilqa' 650 student u studenta. Binja ġdida l-iskola primarja illi ħadkun qed tiċċaqlaq mill-binja eżistenti li għandha madwar 160 sena biex tiġi rilokata hawnhekk. Fejħa jinbnew 26 klassi ġdida u jilqu ġo fiha 650 student. Id-daqs tal-iskola se jkun ta' madwar 8,000 metru kwadru, bi 3,000 minnhom għall-isport u rekreazzjoni ta' tfal. Il-perit tal-proġett Nikolas Mallija għalli x-xogħol ta' skavar ta' situ għal-est u sar taħt is-sorveljanza ta' sofritendenza tal-patrimonju kulturali. Id-diffikulta jew is-sabiħ ta' tal-proġett huwa propju li aħna u naħdmu skoprejna f'dalijiet li huma interessantissimi li jmorru lura żmien ir-Rumani u impossibilta li sibna f'dalijiet li huma wkoll ta' żmien Puniku. Ir-ritmu tal-proġett għaddej ġmielu, però qed iżżewweġ mal-fdalijiet u l-eżerċizzju ta' skavar li tisir minnaħa ta' Cultural Heritage. F'Għawdex il-Gvern permezz tal-Fondazzjoni għall-Iskejjer Tada qiegħed jinvesti madwar 35 miljun euro fit-tisbieħ estensiv tal-iskejjer primarji tan-Nadur, iż-Żebbuġ ta' Kerċem u l-Arb. Aparti dawn il-proġetti se jsir it-tisbieħ tal-faċċati tal-iskejjer primarji kollha fil-gżira Għawdxija kif ukoll proġett ta' Green Walls.